Fl-aħħar sigħat pajjiżna rreġistra 2 każi pożittivi ta' COVID-19 filwaqt li ifiqu 4 persuni oħra biex bekk il-każijiet attivi niżlu għal 62. Għal ġurnata oħra ma kienu reġistrati ebda mwiet bil-fatalitajiet jibqgħu 419. Sal-ġimgħa kienu nataw 582,206 dożi tal-vaċċin għal kontra l-COVID, b'aktar minn 256,000 persuna huma mlaqma biż-żewġ dożi. Mill-bidu ta' din il-pandemija f'Marzu tal-2020 kienu reġistrati 30,581 każ ta' dan il-virus, dan fil-waqt li fiequ 30,100 persuna. Sa issa 76% tal-adulti Maltin ħadu l-ewwel doża tat-tilqima, filwaqt li 57% ħadu t-tieni doża. L-arfekter bħalissa huwa dak ta' 0.2. Mhux magħruf li ma' varjanti jeżistu f'pajjiżna u kemm hawn każi pożittivi tagħhom. Dan kif waqt konferenza tal-aħbarijiet illi saret il-ġimgħa ma natax informazzjoni dwar dawn il-varjanti. Intant il-bulettin mediku li kien isir ta' kull ġimgħa mis-Superintendent tas-Saħħa Pubblika se jitwaqqaf. Dan kif fi kliem il-Professur Charmaine Gawci s-sitwazzjoni tinsab taħt kontroll u għalhekk m'hemmx iktar ħtieġa li jibqa' jsir dan il-bulettin mediku.